ikke op med malen vild. Arbejde på ikke mig længe sige. Der er ikke alle sinde på pludselig. Dem har på mig ulig. Du mere knemse vidt. Du har ikke til lunaren. Med sinde hold i kolde. El har du faldet. Ont men bænglen vidt, abar vojt har lægt vi skidt. Dejt hals himmel på pludier, fyld habba ma urin, du mere knemse vidt. Du har ikke lægt larit, med sild hold i kolde, el har ruft af lalaj, endelig ont men bænglen vidt. Aber wollt mal lebt bis geht, mein Herz im Lilk auf Luthier, bin aber mal ruhig, um ihr Knirsch gerät, und halt die Leid und Arme. Präsent al Messiru, tale Benut al Spiritu Santo. Amen. El grazia ta Signa Gesù Cristo, le ma batalla, ola da fli Spiritu Santo, Kumakom el kohen. Nen awkom fosna għal dil utisa. Mill-ewwel qari li sejri naqraw mill-ktieb tal-profeta Eżajja jgħid inta. Bħalma sit max bħalma x-xita tinżel u saqi u tagħmel ġid. Hekk ukoll il-kelma tal-Alla tinżel. U tagħmel dak li Alla jibgħatha tagħmel. Din hija talba li qed nagħmel għalina. Il-kelma tal-Alla li sejra tinżera fil-qalb tagħna. Ma tinżera xejn. Imma tħalli l-frott. Il-frott fostna. Ejjew f'dan momenti. Ejjew narfu nqasijiet tagħna. Ħalli bekk inkun nistgħu niċċelebraw. Dawn il-misteri għatisa menrit jista verament juri l-latta l-intima li jinser għal-kubrija. Ta' kemm il-darba inti tixtieq tkellimna. Permess tal-kelma tiegħek. Imma ftit li xejn infittxuha. Mulejja nena. Ta' kemm il-darba li nisimgħu il-kelma ma nkunux. Ħallejna l-iruq tagħna jinżlu fiha. Kif niltaqgħu ma' mieni fix-xkilna. Jisirqulna dik il-kelma. Kristu għajna. Ta' kemm il-darba l-ġibdiet tad-dinja. Tħul post tagħha. Mulejja ħnejna. Mulejja li tiegħi jisu bija f'qalbi kollha, mid-nubijiet it-tħajti kollha. Jisu bija mulejja l-ġenna li tlift u għall-infern li rbaħt. Ma fuq kollox jisu bija xi rexxtek u offendejtek li inti kollok tieba u ħniena. Inħobbok mulejja, inħobbok fuq kollox. Millum il-qudiem bil-għajnuna mqazza tiegħek. Ma nidnibx għatu għattiziet u l-ammur fej dari nidneb iżda naħrab dak kollu li dari waqqani fit-tnub. Iħenna lina Alla li jista kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja tal-dejjem. Flimkien bil-wifqa, nfaħru l-Alla. Gloria l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flan tal-medmin ta' rida tajba. Nifahruk, nberkuk, nadurawk, nadukġiħ. Rodulek ħajra, gloria kbira tijak.
U li għalla sultan tas-sema. Alla missili tista kollox. U li jibben wahdini ċesu Kristu. U li għalla ħruf talla bin il-missir. Inti t-neħid nubiet ta' dinja xennalina. Inti t-neħid nubiet ta' dinja il-qattalb tagħna. Inti jedfu l-emin tal-missir xennalina. Għalix int wahdek qattis. Int wahdek mulej. Int wahdek il-għoli ċesu Kristu. Ma l-Spiritu Santu fil-Gloria tal-missir Alla. Amen. U di saqed innofruha għal Martin Portelli. Nitolbu. U għal intituri d-dawl tal-verità tiegħek li d-dawk li jitbedu mit-triq it-tajba. U bektejnhom biex jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jisqari u nisrani. Ibijet minnu kull ma jtebbel dan l-isem. U fittex biż dak li jagħmellu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla. Li miegħek jgħixu jsalta flimkien ma l-Ispiritu Santu. Għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-mewwid u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art. Imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta. Imma tagħmel dak li jogħġob lili. U ttemm dak li nkun baqgħet ta' tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Iż-żerriegħa waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Flimkien. Waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Inti iż-żullar u saqqija u tagħnija bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' Alla mimli bl-ilma. Il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Flimkien, żerriegħa waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Hekk kien tħejjija, issaq ir-raddiet u twitti t-tub tagħha. Bl-irxiex trattaba u tberkilha żrieħ. Fawwart is-sena bit-jubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Flimkien, żerriegħa waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida l-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Il-merat jintlew bl-imrieħel, il-widin jinksew bil-qamħ, jgħidu l-koll u jgħannu bil-ferħ. Flimkien, iż-żerriegħa waqgħet far tajba. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jiena għad nipperswas li d-batijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li għad trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana r-rivelazzjoni ta' wlied Alla. Għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruha. Mhux minn rajħ, ma minħabba dak li xeħtu taħta. Bit-tama li l-ħlejjaq huma wkoll qed ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitniet bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitnedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-mulej. Bil-wief għall-Vanġel. Żerriegħa il-kelma ta' Alla u l-bidwi u Kristu. Kull min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem.
Il-mulej magum. Qari mill-Evanġelu żgon sa' Matteo. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar. Mar f'xatt il-baħar. U qad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folu l-ikbar ta' nies li kellu jitla' fuq id-dgħajsa. U jenżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu lkoll wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-paraboli. U qalilhom. Darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa jiżra xi żirjat waqgħu mal-mudija. Ġew lasa afar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija. U malajn nibtu. Għax il-ħamrija ma kienx fonda. Issa mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu. Għax ma kellhomx ħaruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk. U x-xewk kiber magħhom. U ħonoqhom. Imma ħajn u għawfart tajba. U għamlu l-frott. Minn 100, minn 60 u minn 30. Minn għandu u t-neħ. Ħajizma. Resqu liħi d-disċipli u staqsejuħ. Għaliex tkellimhom bil-paraboli? U għagħibhom. Għax li l-kumnata li tarfu l-misteri ta' saltna ta' smawiet. Iżda li l-om, damma kiex moti. Għax kull minn għandu jena tali, u l-kullu sejjet u koll. Iżda minn għandu xie t-tihedlu sa' n-sitra dak li għandu. Jena li kien kellimum bil-paraboli. Għax ħarsu kemm ħarsu ma jarawx. U jisimaw kemm jisimaw ma jifmux. U għek jisseħ fjom il-profezija ta' Iżajja li tgħid. Tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu bitnejhom. U għalqu għajnejhom li ma jmorux jaraw b'għajnejhom. U jisimgħu bitnejhom u jifhmu f'moħħhom. U hekk ibidlu ħajjithom u jiena fejjaq. Intom ista. Xenjien għajnejkom għax qegħdin jaraw. Xenjien udnejkom għax qegħdin tisimgħu. Għax ngħidilkom. Li bosta profeti u nies ġusti xtaqgħu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx. U jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela semgħu intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma ta' saltna u ma jifhimx jersaq il-ħażin u jisraq ilu. Dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mutija. Dak li nżera f'art kollha blat huwa dak li jisma' kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ magħruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idhom. Imbagħad jiġi fuq u l-għawġ. Jew isib min ħabtu minħabba l-kelma. U ma lajt jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma, iżda l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art jonqul l-kelma. Li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li żera f'art tajba huwa. Dak li jisma' l-kelma u jifhimha
u tassew. U jam il-frott. Dan jam il-mija. Dak sittin. U l-ewwel tleti. Il-kelma. Tal-mulej. Darba minnum ġesu fedaħ verament f'ommu f'qalbu. U talab hekk. Tassew, tassew ngħidilkom. Is-sema u l-art jagħtu. Imma kliemi ma jgħaddix. Għax il-kelma tiegħu hija vera. U l-kelma li smajna il-lejla qed idu lejkom u jgħidilkom xejn jien għajnejkom li qegħdin jaraw xejn jien witnejkom għax qegħdin tisimgħu. Lilkom ingħatat li intom tarfu il-misteri tas-saltna sa smewiet. Ħafna min-nies jisimgħu kemm jisimgħu. Ma jifmux. Jaraw kem jaraw. Ma jarfux. Għax il-fidi it-tajfet. Imma l-inna li għedin għawek, ħna ġejn għawek, ma niddejqux nuru li aħna għadna nemnu għedin fil-pjazza u għedin kolħat għaddejjen il-nis, xikultant jgħaddi xi kelb. Dak ma jifimx, imma wkoll jinduna li aħna qegħdin miġburin flimkien. U l-mistoqsija li rridu nagħmlu l-lejla hija il-kelma tal-la li jiena qed nisma. Qiegħda tħalli frott fija. Jew qed jiġrilha bħalma qed jiġri kif qalilna Ġesu fil-parabola. Iż-żerija li tintefa' fil-modija, iż-żerija li tintefa' qalb il-blat, iż-żerija tintefa' qalb ix-xewk, u iż-żerija li tintefa' qalb il-ħamrija. Fader tgħid li xejn għax ma nkunx nafx qiegħed tgħid u xi jkun inqara għax moħħi m'għadux itini. Imma xi labwa futbol minn niskurija mal-ewwel tiftakar. Jew xi riċetta li għadha qed tiegħi l-ħabiba tiegħek kif għandek tagħmel ma nafx trifle tajba, jew xi platt spaghetti speċjali, tiftakar. Għaliex Ġesu jsemmi x-xitan, x-xitan waqt li tinqara il-kelma tal-la. Juża arma sempliċi ħafna dik li jgħidula distrazzjoni. U jisraq dik il-kelma. Ma tkunx nafx qed jiġri. Tkun distratta. U iktar ma inti tkun draj tkun distratta fil-qudies forsi anke meta titlob. Tant ikun daħal dik is-sistema li inti taqra kemm taqra. Għal xejn.
mill-li l-ura x'namel, Fader? Idra ikkonċentra ftit. U jekk inti taqra l-kelma tal-la u taqra kuljum, uża ftit moħħok. Inti ma tmux tikol fl-axra, ġemment fl-offsenarju, fis-sija, fis-satija, għandik ir-rutina. Inti ma tmux torqod fl-11 ta' fil-ħodu, ġemment fil-axija. Jekk ma tuħux istesta tajba, tajjeb wara offsenarju għalla tkun kieltik la tajba, imma għandek il-ritmu tiegħek. Taf li anke fit-talb u fil-kelma irid ikollok ir-ritmu tiegħek. Fil-ħodu kif tqum tgħidħanna ra Ġesu x'ħajjed lilhom. U taqra l-Vanġelu. Ta' dik il-ġurnata tgħidħanna ra x'ħajjed li. Qed tuża moħħok biex dik il-kelma li inti tittiftakara, li inti tittifima, għax jekk inti l-kelma ma tifimix, qed taħrab lek. Tittifhem. Tittifhem x'qed jgħid. Ma mxa fej taqra ħafna, ma mxa fej taqra paġna sħiħa, bizzej taqra sentenza u tiftakara. Illum tista tiftakar di. Il-kelma hija bħal dik iż-żerija li taqgħu fuq il-modija u jiġu jasafar u naqru jilek. Tikkonċentra. Tidra tikkonċentra. Tikkonċentra ftit illum, tikkonċentra ftit għada, tibda ftifhem il-kelma. Il-kelma tal-la kemm il-darba jiġrinna li inti tismaħħa, tħu pjaċir biha, imma meta tasal biex tħallas il-prezz tagħha, titfixkel. Għal dawk li għadu attenti matul din il-ġimgħa li konna qegħdin naqrahom il-ktieb tal-Ġenesi mhu speċjali il-ġraja ta' Ġakob u Giuseppi. Tibda tinduna li anke Ġakob issa dan għam meta qed nitkellem Ġakob qed ngħid Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob, Alla li permezz ta' dawn it-tliet personaġġi rid iwaqqaf il-poplu tiegħu. U naraw il-Ġakob jitlaq minn daru, missieru jgħidlu qis li sib mara ta' tradizzjoni tagħna. U dak telaq. U sab ir-Rakela, mara sabiħa, għaggrazzja magħha. Hemm mbagħad bil-mentalità l-udija meta ntaqa' mar-raġel ma' missiera qallu isma' mhux għal xi ħaġa, qallu inti ilek, trid tagħmel seba' snin taħdem għaliha. U dak tant iġġenel qallu mela u seba' snin toqgħod tinkwieta għandha tiegħumlok is-seba' snin naħdem għaliha. Għaddew is-seba' snin, ġib il-lejl u taħ lill-mara, lit-tifla. Fil-ħodu nduna, li ma kienitx Rakela, kienet oħta, ma kienet ċejsa biha, imma billej ma ndulax. Għadak għallu l-missiera isma mhux hija xi ħaġa, għallu inti qed li ħaddin ir-Rakela, għallu għax hawnhekk għandna tradizzjoni. Biex tieħu t-tieni waħda dak iż-żmien kienu jiżewġu ktar minn waħda ġifieri, biex tieħu tifla t-tieni waħda, l-ewwel tittieħu l-ewwel waħda. Għallu noħodha l-ewwel waħda, għallu hemm, għallu biex toqtina waħda tra biss seba' snin oħra issa. Nagħmilhom. Ara x'diffikultà. Ġakob qed insemmilkom waħda mid-diffikultajiet kbar li ntaqa' magħhom Ġakob. Mbagħad biex taxxaq ar-Rakela tajjeb ma ksetha jkollha tfal xejn. U kien jaf li tradizzjoni dak il-wirt, dik il-weda li ġiet minn missieru Isaac u minn Abraham tittaddi permezz tal-mara tiegħu u l-mara tiegħu ma kellix tfal. Mbagħad fl-aħħar il-mulef fetħela ġufa.
Il-kelma tal-letalmek li jinti Iva, mux issa. Trid il-mulej kun qiegħed jgħaddik minn dik il-prova. Qed isaffik. Qed ikabrek. Aħna xi kultant ngħidu għall-ansjena, le mhux insik. Qed ikabrek. Qed jgħaddik. Dik il-kelma li tkun qed taddik mill-prova, minn diffikultajiet, minn dak is-sagrifiċċju, ħalli inti timmatura u tikber u ssir iktar b'saħħtek. It-telet kategorija li jsemmi Ġesu hija iż-żerriegħa li tinżera max-xewk. U meta jispjega Ġesu jgħid il-ġibdiet tad-dinja, l-inkwiet żejjed u l-ġibdiet tad-dinja. Raġel magħruf, raġel mimli bil-grazzja, raġel mimli bid-doni kollha, bil-ġid kollu li Alla jista' jżejnu, jitla' fuq il-bejt, u minn fuq il-bejt jara mara sabiħa tinħasel. U ħawditlu l-wires, kif ngħidu bil-Malti. U bniedem ta' Alla. U xtaqgħet il-mara. U għamel minn kollox biex joħodha. Joħodha lil-żewġa, joqtol lil-żewġa u joħodha. Qed nirreferi għal dak li kiteb ħafna salmi. Is-Sultan David. Dak iż-żmien kellu jitla fuq il-bejt. Illum laqasal ma fejt titla fuq il-bejt, illum tkun qed tista' titlob bis-salmu wkoll titlalek xi waħda, ma nafx kif, u tittuqgħod attent biex tneħħiha mal-ewwel. Il-ġibdiet tad-dinja. Iħamġuk jitilfulek il-grazzi lil David. Lil David, is-Sultan David, dak li Alla ħadu minn rajja. Dak li taħal grazzi kolla, dak li dilku. Dak li taħdik il-qawwa, dik it-tmexxija, dak l-erf. U tfixkel. U waqaf il-ħama. U waqaf il-ħama. Ek jiġilha kelma tal-Alla. Kemm iridu noqogħdu attenti sabiex ngħixuha. U nozzuħa, ma mbagħad Ġesu jagħmlilna ħafna kuraġġ jgħidilna il-kelma tal-Alla hija bħal dik li tinżera fil-ħamrija. U tagħmel frott minn 100, minn 60, minn 30. Dil-ġimgħa kont qed nitkellem ma' persuna. Il-ħin naħseb kien xi l-10. Nkun ili għaddej, ġifiri, u d-disa fil-sitta u nofs, un bat titkellem, un bat iġunnis, un bat tħoss laħja, un bat tħoss li inti titmu tixrob xaħġa. Tajjeb, imma l-persuna dak il-ħinġiet bċi laħġa. U tibda poġġilek il-klim li għedin nisimgħu għalfej għandek tmur l-qudies, u jimma nemmiġ fil-qrar. U tibda tispjega bil-kelma ta' u tħalli l-ispirtu jmissilha qalba. Wara xi nofsija til-persuna għandli, Fader, mhux aħjar inqer. Mhux aħjar inqer għandli. U qerret. U niżlu ħafna grazzi fuqha. Il-frott. Imissuh bidejna. U dak il-ħin għall-avorja kelli ġurnata mimlija u l-għada kelli ġurnata oħra. Ma kienet l-ikbar soddisfazzjoni hija dik il-ġurnata. Missejt bidejja dak li aħna qegħdin naqrawu. Il-frott tal-kelma.
U di ma tapplikax bil-salija tapplika għalikom min jafintum kem titkelmu ma' nis, kem tejdik il-kelma. U tinduna dik il-kelma li tkun poġġejt tħalli il-ġit u l-frott. Huti. Għalhekk in-nies m'għadhomx jemmnu, tafu għaliex. Għax il-kelma jarawha biss bħala ktieb. Ma jesperjenzawhiex. Għal dawk li jesperjenzawha bħana, il-kliem li hawn miktub tarah joħroġ ibaqbaq u twissu bidejk fil-ħajja tiegħek. U dik tagħmel id-differenza kollha. Dik hija d-differenza. Tista' tkun mara u raġel bil-kemm taf titkellem jew taf taqra. Imma tant inti konvint dak li inti qed taqra, tant inti konvint minn din l-esperjenza li inti qed tagħmel. Li kif nissel kelma ma' xi ħadd tmisslu qalbhom. Il-qawwa tal-kelma. Mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Għal-maċċieta tinżel u tagħmel il-ġid. Hekk il-kelma tagħha jibgħatha biex tagħmel dak il-ġid. U jekk hemm sentenza, frażi li tant hija l-qalbi hija minn ġed Ġesu jgħid. Hekk għedt u hekk isir. U tmissu bidejk dak li jkun għal. Moment ta' skinna. Tal-batija jimulija. Il-kelma tijak li inti jiet tizra f'qalbna. Għamel li tinżera. Fil-ħamrija tajba. U tagħmel il-ġid. Tħolla lina jint, Marija. Slim għalik, Marija. Bi-grazzi mim li jelmu li jmijek. Mbirka jinti fost n-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Adisa Marija Malla. Tlobalina mit-imbin. Issa u fissija tal-mewtana. Amen. Naddu all-offertorju. Min irriti stajati il-donazzjoni tijaw. Li ġenaklu. Ġesu. Jena. Nafla fik. Dawru lejn l-artan unaraw il-sakrifiċju ta' sali dal-moment offru tal-in al-kol biex fuqek tieħu t-tol ta' kull jum u lejn fidejk jinnagħti ħajti lilek u lejn fidejk Għadallob su l-imbit Mulej fidejk Għawn irrida tijek Fuddan l-artan Għawn jien mulej Għawn jien
is-sagrifiċċju tas-sali. F'dan moment offrut għalina l-kor biex fuqek tieħu t-toll ta' kull jum. Mulej f'idejk jien nagħti ħajti lilek. Mulej f'idejk ma dal-ħobs u l-inbit. Mulej f'idejk hawn ir-rieda tiegħek. Fuq dan l-ardan hawn jien mulej, hawn jien. Itolbu ħuti sabiex li n-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifiru glorja ta' ismu, għat-tiġi tagħna tan insjam għazza kollha tiegħek. Ħares mulej lej l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmilek hija u titolbok. U għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-Qdusija. Bi-Kristu sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfuq lubna l-fuq. Nizuħaj il-mulej għalla tana. Sawaw xieraq ta' sew mulej missir għati sala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tana li dejjem u kullum kien irodulek ħajr. U bitwali tiegħu bħala bniedem. Ġedet il-bniedem il-qadima. Bil-mewtijuħ. Ħassar id-nubiet tagħna u wara li baqa' mumin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem bitluħ tiegħu fil-imien tiegħek missier fitinna l-bibien tas-sama. Għalhekk flimkien mal-Anġli, mal-Qaddisin, ma' Marija infaħruk u ngħidulek qatis, qatis, qatis. Mulej Alla tal-Eżeġti, is-smewwiet u lat mija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qatis tassew int mulej. Inti lajn ta' kull qudusija. Qades għalhekk nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex ma rajħ ibati. Għal-ħobs rati l-ħajr. Qasa. Tali t-xibli tiegħu qal. Ħudu. Kulu wkoll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata. Kukol wara li klaħal kanċi, reġarat il-ħaj.
tal-li disċipli tiegħu qal: "Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm ixxerreta għalikom u għall-ħafna, għall-maħfra ta' tnobiet. Għamlu dan ġifkira." Danu l-misteru tal-fidi tana unħabru mawtijak mulli inxandru bil-fer għamintijak stannawk sama diġi fil-gloria u għalek għana namlu dam tifkira tal-mewtu għaminta sidna ġesu Krist nufru lek mulli l-hubs tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Nrodu lek ħajn tal joġbuk til-qanawn u d-diemel biex nagħtuk. Miċċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li jiena li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mu li fil-Knisja tiegħek imxerta ma' dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti u l-ministri tiegħek. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qamin ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk u għatina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Ferġ nimqatz u mal-lawomna. Ma' San Giuseppe l-arus tagħha. Mal-qaddisin protetturi kollha tagħna. Li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li maħħu min faħruk un sabħuk ġesu Kristu, ibnak. Bi Kristu, ma Kristu, fi Kristu. Jina tal-ilek għalla missi li tista kollox. Flimkiema l-Ispiritu Santu, kulġi u gloria, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien nitolbu t-talba li għallimna ġesu stess. It-talba. Sena, li jinti fismawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema, ekta fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum. Afrinna d-nubietna, bħalma nafru minnu ħatjalina, taħanix fit-iġrib, ista' ħlisna mat-teni. Ħlisna nitolbuk muli minn kull teni. Għatina fit-tieba ħunina tijek il-bħaġu fizzmienna. Bix nkunu xilisa dejjem id-dnub. Mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw. Il-jenu u l-miċja ta' salvatur tagħna ġesu Kristu. Ġtijek salta għawa gloria. U li ġesu Kristu li għetela post li tijek nħalli l-kom islim, nati kom islim tijek. Tħaris li id-nubietna. Zdaħaris li l-fidi tal-Knisja tijak. Għatijas li mulaqda li jinti trid fija. Li teħxu s-saltan. Għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Nil-qaw un-ossu il-paċi ta' ġessu. Un-bad natuwa l-loħraj. Il-ġisem flimkien ma' dejjem ta' zidna ġesu Kristu.
يكونوا سوى الناس تقربوا بيهم الغاية تاتيهم. آمين. خروف طالة تناخد نبيت الدنيا خينا لينا. خروف طالة تناخد نبيت الدنيا خينا لينا. خروف طالة تناخد نبيت الدنيا أتينا الباج. ولي جيسو كريستو نتعرب لدينة أربينا بالجسم الدم تياك ما تكونش تكون دانا ليا إذا بيني أتياك تكون ليا لأن سين الفئان تروحي وجسمي دانو جيسو دانو العروف تالا دانو أدانك لين يخيد نبيت تاتينيا هني أحنا مستيدنا الليلك لا أتيسا وليل ما يصليش لتتوى دا تساف ديه يزديد كلمة واحدة وروحي بكل فرق وليل ما يصليش لتتوى دا تساف ديه يزديد كلمة واحدة وروحي بكل فرق وليل ما يصليش توى دا تساف ديه يزديد كلمة واحدة وروحي بكل فرق جسم كريستو بسوني أخي تدي إبقوف بستكم ساني جينا أمرو لسنيا من أريد تعب Thank you.
Ruh ta Kristu adisni, që sem ta Kristu salvani, tem ta Kristu s'ini, ilma ta l'kustan ta Kristu aseni, pasioni ta Kristu s'aparni, o që su hanini s'mani, il piaghe ti e kabini, taline atë në feret me nek, në ladu hazin harisni, fësia ta me u të zejani, që wada anë kër ani, shmal angelu adisin ti e kërë, Adeya, Tadeya. Amen. Danuma la visita alla cenaclu Gesù in nafda fik, na l'erba in cono fil parroccia tal rendiago di sata setta un ops, il gema in cono fil program shake, a we can de mikto fit min yaun of gema de con fit disa. Jak mai con ja shake tar tart, emma ma jid dependish minna. Ma kwa ja sabijan apprezza u li intot guno edin i seguna o datuna i support tako. I sibne ġun guno għawek, il-ħin ħajkun ftit differenti ħajkun fxit minja u kwart, etni fxit minja u kwart, għalix zurri ikunem ftit il-mortali u għallura. U għawittiċ kolli ġifiri għat minja u kwart dak il-ħinijiet, bat nadatta ftit. Il-ħant. Bħalada u koll inkunu taxbiex għal-qudisa ta' seba u kwart. Peress li s-sġijiet li qegħdin fuqhom intom ma tantx joħorġu spiss illum ħaħalluhom ftit barra, ġifieri ħalluhom barra iddaħluhomx. Ħajjaħdu ftit l-arja u mbagħad indaħluhom bil-kwitana. Xejxejk kollha xi ħadd qed jistenna rar ikun jista' jibqa' bil-qiegħda u mbagħad ikellimna jiena wara inkun qiegħed inkunu qegħdin inkellmu in-nies. Nitobu. Il-ċevejna mulej id-duni tijak nitolbuk li nes u sikwit lej dan il-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa ta' salvazzjoni dana bi Kristu msidna il-mulej makum biex u rasla nġivu l-barka talla iberikum għalla li jista kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santo. Għanamlu moment zaħir ta' adorazzjoni un barka ma' nixandumu un bat ħanibadkom morru u għiexu fil-paċi ta' Kristu pero għiexu għiexu mux il-lejla għiexu ġibu l-oħrajn kiku tafu xi grazzi gbar kun qed tagħmel lilek u lill-oħrajn għaw ħafna wlietna ħutna til-fulfidi qed jistennew il-kelma tiegħek il-konvinzjoni tiegħek il-ħeġġa tiegħek. Resqom edin namlu dil-qudies apposta u bener biex nistednukom iġibuk tanis. Marru eġu fil-paċi ta' Kristu. Ġesu Eukaristija, kun inti l-ferħ u l-għena ta' ħajti kollha.
Jew għandi intom il-kolli tinsabu mħabtin u mtaqlin. U jena serraqom. U dufukom il-madmat tiegħi. U tgħallmu minni. Għax jien tal-belwa. U omni. U lej Ġesu. Tant għandna bżonn il-barka tiegħek. Hawn aħna. Aċċana li hemm. Nitonnu. U għadha li f'dan is-sagrament tal-aġib. Ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda. Dak li rebħiet jien fidwa tiegħek li tgħix u s-salta. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bielek li semem għaddis tijaw. Bielek Jesu Kristu veru għalla u veru bnida. Bielek li sem da Jesu. Bielek għal-qalbim għadza tijaw. Bielek jittijam għazis tijaw. Bielek Jesu fil-Santismu sagramenta l-artal. Bielek li Spiritu Santu baraklitu. Bielek għagbiru għalla Marija Santisma. Bielek għalim għadza ma kollata konċizjoni taħħa. Bielek jittluħ bloris taħħa fil-sema. Birek li sem ta' Marija Virġni Wam, Birek San Giuseppe Ruska Sismu taħħa, Birek Alla Flanġel Adisin kolla tijaw. Fahru mu li jintom xnus kolla, għax bira jitju bitu maħna. Gloria li Misir u li Liben u li l-Spiritu Santu. Thank you.
il-mulej mankom. Perikom għala li jistakonaġi misir, l-Ben u l-Spiritu Santo. Morru weċu fil-paċi ta' Kristu. Jena nkun jiet n-arar n-nis un-kamonis. Il-li li ta' jibikolat. Tistaw tibqaw għawek għankom s-sġijiet kollar fil-jekom.